F'Settembru li għadda Malta reġa' kellha waħda mill-inqas rati ta' qatt fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. B'rati ta' qatt ta' 5.1% kienu biss il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li kellhom inqas nies jirreġistraw milli kien hawn f'pajjiżna. Il-Greċja u Spanja kellhom l-ogħla rati ta' qatt. L-istatistika tal-Eurostat turi li r-rata ta' qatt fiż-żona euro hija d-doppju ta' dik ta' Malta. Fil-fatt laħħaq l-10.8% fil-waqt li dik fl-Istati membri kollha kienet ta' 9.3%. Intant statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO tkellmet dwar il-qagħda finanzjarja tal-Gvern. Minna rriżulta li bejn Jannar u Settembru l-iżbilanċ tal-Gvern niżel għal 161 miljun euro. Minkejja li ma kienx hemm żidiet fit-taxxi r-riżultat tal-qagħda ekonomika tajba tal-pajjiż, il-Gvern xorta waħda żied id-dħul tiegħu mit-taxxa ta' dħul b'72 miljun euro u mill-VAT b'32 miljun euro oħra.